L-aqda kazini tal-banda kienet min tal-ewwel li appellat li bl-standards li impona l-gvern il-ħamis li għadda il-pellegrinaġġi m'għandhomx ikomplu jsiru. Għal dan il-għan l-aqda irrakkomandat li s-soċjetajiet membri tagħha biex ma jieħdu s-sem f'pellegrinaġġi. Fis-qarija l-aqda spjegat li għamlet dawn l-appelli fl-interess tal-poplu u fid-dawl tad-deċiżjoni li minn dan it-tmiem il-ġimgħa kull pellegrinaġġ tal-festa kien se jkun limitat għal 100 persuna. Din iċ-ċifra kienet tinkludi wkoll il-bandisti u għalhekk l-aqda ħasset li din ma kienx soluzzjoni reali, partikolarment fejn hemm żewġ banet. L-aqda Kazini tal-Banda spjegat li l-President tal-aqda ġie marraf mill-Arċisqof Charles Scicluna bid-deċiżjoni meħuda mill-Knisja Maltija. Fid-dawl ta' dan, l-aqda qalet li s-soċjetajiet għandhom jibqgħu jimxu b'maturità u prudenza, b'responsabilità u baqal fl-interess tal-komunitajiet. L-aqda Kazini tal-Banda temmet bl-appell li s-soċjetajiet membri tagħha biex isegwu direttivi li nagħtahom mill-Awtorità tat-Turiżmu fis-sede tagħhom, partikolarment id-distanza soċjali, l-iġene personali, is-sanità tal-idejn u l-ilbis tal-maskri.